ċertu miżuri li konna proponina l-gvern, speċjalment fejn jidħol il-krijiet, ġew aċċettati mill-gvern, il-krijiet kienu waħda mill-konsens prinċipali li kien l-negozju. Naħsbu wkoll li dawk il-vouchers li l-gvern ħabbar illum sejn fis-settur tat-turiżmu domestiku li f'dan l-istadju nistgħu ngħidu li huwa kruċjali għal Għawdex. F'dan l-istadju kif semmew tajjeb huwa importanti li l-konfidenza tibqa' tiżdied. Tajjeb ukoll aħna nħarsu li l-wage supplement fis-settur turistiku se jibqa' sa Settembru li ġej kif inhu b'mod integrali u li kif ukoll xi kumpaniji li kienu fuq Annex A se jitmexxew fuq Annex B u li dawk li kienu l-wage supplements ta' Annex B se jkompli għaddej. Aħna nittamaw ukoll il-positive discrimination li hemm bħalissa anke fuq kumpaniji li lokati f'Għawdex tibqa' hemm. Żgur li hu budget pożittiv li se jinċentiva n-negozji biex ikomplu jaħdmu. Anki il-positive discrimination fil-każ ta' negozji għawċin permezz tal-iskema tal-microinvest li jissemmit. Forsi li xtaqna naraw iktar u għal tħabbru diversi proġetti infrastrutturali u nemmnu li Għawdex ukoll għandu bżonn ċertu proġetti infrastrutturali tajbin li jgħinu biex tabgrejtja anki l-industrial space f'Għawdex.